Ma taqta' xejn il-ħidma min-naħa tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif il-ġimgħa għatta ġurnata sieħa għall-presidenti tal-Qawra u San Pawl il-Baħar u fil-għaxija temm il-ġurnata b'attività soċjali organizzata mill-Kumitat Sezzjonali tal-Lokalità fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar. Ħidma li hija parti mill-programm ta' attivitajiet bitħejja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru fit-8 ta' Ġunju. Waqt din l-attività soċjali fejn li attendew numru kbir ta' tesserati u attivisti tal-Partit Nazzjonalista, ġiet inaugurata s-sala tal-Gażin tal-Partit Nazzjonalista li ġiet iddedikata propju lill-eks Ministru Censu Gallia. Inaugurazzjoni li saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-President tal-Kumitat Sezzjonali tal-Lokalità Clayton Tanti Gregoraci. Fl-istess attività soċjali ġie inawgurat xogħol ta' tisbieħ fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista tal-Lokalità. Minnaħat tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar l-importanza tal-vot fit-8 ta' Ġunju li ġej sabiex f'San Pawl il-Baħar issir il-bidla li hemm bżonn għal ġid tar-residenti u l-lokalità titmexxa mill-ġdid minn kunsill b'maġġoranza nazzjonalista wara 5 snin ta' telqa taħt amministrazzjoni laburista. Intant qabel din l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista żżar diversi għaqdiet fosthom is-Sirens Water Club kif ukoll il-Boċċi Club ta' Buġibba, żewġ proġetti li saru taħt amministrazzjoni mmexxija minn kunsill lokali b'maġġoranza nazzjonalista. Preżenti għal dawn l-attivitajiet li saru tul il-jum tal-ġimgħa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, id-deputati tad-distrett kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar.